Fl-aqwa tiegħu bħalissa l-frawli għalkemm it-temp sħun tal-ħadd u tnelli għadda kabar xi ftit din il-frotta fl-għalieqi. Paolo Camilleri li ġej minn familja ta' bdiewa fl-Imġar qal lil-TVM News li dawk il-jumejn waslu biex il-frawli saret sfurzata u tilfet mill-kulur ħamrani tagħha. Żied jgħid li bnalla din il-ġimgħa t-temp reġa' friska u fil-għoduwiet waqgħet in-nida. Il-prodott ewlieni li Paolo jkabbar fl-għalieqi li għandu l-Imġar u l-Mosta huwa l-frawli. Bħalissa tjaqta l-frott ta' 40,000 xitla li ħawwel fl-aħħar xhur. Spjega li jaħseb għall-frawli minn sena l sena. Ikollu ftit jiem ta' mistrieħ f'Lulju meta tispiċċa l-produzzjoni tal-frawli. Għalli fix-xhur sħan tas-sajf jibda jipprepara l-art billi jitfala d-demel naturali u jaħrata fil-font. Wara jifrex il-plastik l-iswed fuq ir-ringieli li minn taħthom ikunu għaddejjin il-pajpijiet tat-tisqija. Mbagħad jibda jsaqqija biex għall-ħabta ta' Santa Marija jiffumiga l-art u jħalli l-art tistrieħ għal madwar ġimagħtejn. Għal-bidu ta' Settembru l-ewwel taħwilek għall-bikrija, speċi ipprovajna nestendu l-lum bit-teknoloġija u bil-blajnuna tal-esperti speċi u bil-nurseries bil-xogħol li jsir fil-laboratorji. Tawwana l-istaġun biex mal-bidu ta' Diċembru speċi nibdew ngawdu minn din il-frotta ġnina. Għalli normalment jibqa' jaqta l-frawli sal-imnarja. Għalilna li dawk il-mini żgħar tal-plastik fuq kull ringiela tax-xtieli tal-frawli jilqgħu lill-frotta r-raġġi qawwija tax-xemx u fix-xitwa itaffu mir-riħ li kultant jagħmel. L-esperjenza għalmitu li l-frawli tikber aktar fraba bajjadi jew ħamrani milli fraba tafli. Filwaqt l-istqar li minkejja li t-temp kultant jaħqarhom lill-bdiewa, meta temp ħażin ma jtulx, jaf iwassal biex iżomm prezz stabbli għax is-suq ma jkunx mifquh bih. Żied li l-bidwi mhux mat-temp biss ħabba twiċċu, imma wkoll spejjeż ogħla biex ilaħħaqlu ġuħ tiegħu fosthom għax-xiri ta' prodotti li juża fil-ħidma tiegħu. Il-bidwi minkejja dan ix-xogħol kollu dbatija wasal f'punt fejn qed ibati biex jieħu l-ħlas tiegħu ħlas mingħajr ħafna pretensjoni żejda speċi sempliċement biex tieħu l-biċċa tal-ħobs id-dar. Paolo u fost grupp ta' madwar 40 bidwi mill-Imġar li l-ħadd li ġej se jieħdu lejn il-pjazza tar-raħal eluf ta' frawli għal festa frawli li tibda mill-10 ta' filgħodu l-qudiem.